Il-Ministru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva ġewet jena bela fil li il-proċess biex il-Ministeru tiegħu l-ewwel strateġija nazzjonali speċifika għal prevenzjoni ta' suwiċidi. Dan ħabru waqt li fil-Parlament fl-aħħar u wieġeb għall-mistoqsija tad-Deputat l-attard Previ. Waqt li s-servizz tal-Istat fil-kura tas saxħa mentali komplew jissaxhu inkluż fil komunità u sar investiment għawi fl aħħar snin, jirriżulta li f'pajizna xorta iseħħu medja ta' 25 suwiċidju fis-sena kif il-reġistrat mill-istatistika uffiċjali mill-2013 sal-2023. Din is-sitwazzjoni soċjali fetwa l-aktar l faxxa ta' etajiet bejn il 31 u u l-65 sena fejn ġew reġistrati l ola percentaġġi fl aħħar snin. Min dan min informazzjoni li prezenta l-Ministru Abela fit tweġiba għaw, sa ta' jizzar jesistu tendenzi ta' adolescenti li weġġaw li l-om anke forsi bla da skop li wet u suicidju jidjiviri dak li u maruf bħala non-suicidal self-injury jew NSSI fil qasir Mistoqsi kem kien la monta studenti minorenni li kienu jeħtieġu l-kura minħabba self-harm s-sena li għaddit, il-Ministru għabela għal li l-għatta dawk taħt 16 sena li daħlu fl-emerġenza tal-isptar Mater Dei minħabba self-harm joħsi simili kien taħt 17 bizbatax minnhom fl-etajiet ta' bejn 13 u 16 sena tnejn oħra kellhom bejn 11 u 12-il sena, 19 żatax il żagħżugħ kienu maqsumin bejn 10 bniet u 9 subien. Waqt li raġunijiet għal dan jistgħu jkunu varji, esperti jisu li din il-fażi tal-ħajja adolescenti i diffiċli mens kemm minħabba l-istess svilupp u emozzjonijiet kbar li jiġu miegħu kif ukoll minħabba pressjonijiet li jintefgħu fuqhom f'din l-età bikrija. Dan japplika l parti kbira ta' tfal u jisseħħan kif daw dawk imrobijin familji sodi u minajre bda problemi soċjali jew finanzjari. Esperti jirrakomandaw l-ġenituri jew kuraturi ta' adolescenti li hemm diversi sinjali ta' twissija biex jiġu identifikati fatturi ta' riski fl-imġiba tagħhom, inkluż grif jew ġrieħ oħrajn li ma jkunux spjegati minn attivitajiet tipiċi u jew sintomi ta' ansjeta jew depressjoni u perjodi twal fiżolament Il-Ministru Joe Bela tenna li l-Gvern huwa konxju minn dan u jinsab fil-proċess biex inidi din l-istrateġija nazzjonali li tindirizza wkoll il għad taż-żgħażagħ li weġġgħu lilhom infushom sa min qed